Il-Partit Nazzjonalista ddikjara li dak li ġara kważi 3 ġimgħat ilu fil-Każin Nazzjonalista tal-Ħamrun mhux bissu passat imma wkoll spin ta' One News. Waqt il-ħin tal-mistoqsijiet f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, id-deputat tal-Oppożizzjoni Darin Karabot stqar li kien qed jistenna li jkollu mistoqsijiet dwar l-inċident vjolenti li seħħ fil-Każin Nazzjonalista fejn il-Kap Bernard Grech ma tħallix jidħol ġewwa waqt il-Marċa San Gejtanu nhar it-13 ta' Awwissu li għadda. Minkejja dan meta ġie biex jirrispondi saħaq li l-inċident hu biss passat u saħansitra tawwiċ mill-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One. Anki jekk għal numru ta' jiem wara li ġie żvelat minn One News baqa' jiġi rrapportat mill-midja kollha fil-pajjiż għajr dik tal-PN stess. Għad ta' opinjonisti inkluż ex-Ministri Nazzjonalisti u dawk qrib il-PN ikkummentaw ukoll dwaru u qalu kif dan jirrifletti l-ġlied intern fil-partit u saħansitra id-djufija tal-kap attwali. Ta' min ifakkar li Noel Mifsud Bonnici li hu kanvażer ta' Bernard Grech spiċċa jidħol fil-Każin Nazzjonalista biex jargumenta mal-barman li l-kap kellu dritt ikun hemm ġew. Kien hawn li skont tarif żvelat minn Mart Mifsud Bonnici stess, il-barman beda joffendi hu sussegwentament ġie aggredit u msawwat minn numru ta' persuni, anke waqt li kien midrub fl-art. Lil Mifsud Bonnici kellha ssirlu operazzjoni maġġura f'siequ il-leminija fl-Isptar Mater Dei. Dwar dan il-kellim tal-PN Darin Karabot għatila biss bid-diskors u jirreferi għall-istqarrija xotta li ħarġet 5 ijiem wara fejn ingħad li l-każin se jingħalaq temporanjament. Bintu Mara Mifsud Bonnici wkoll qalet li missiera kien il-ħaruf tas-sagrifiċċju u tħalla waħdu waqt li l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech iddeċida li jitlaq minn fuq il-post u waqt li ħalla lil partitarju tiegħu jaqla d-daqqiet qasam man-naħa l-oħra ta' triq biex jippoża man-nisa ritratti u jitla fil-gallerija tal-Każin tal-Banda San Giuseppe biex joqgħod ixejjer lil folla tiċċelebra l-festa. Dwar l-istess każin fil-Ħamrun li għamel parti mill-ewwel distrett li minnu ġie elettu stess, Karabot qal li ma jridx ikun parteċipi mill-ispin li qiegħda tagħmel il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One. Jiena m'iniex ser inkun parteċipi mal-ispin li lilkom għaddejjin biha kif qed inti issa ġimagħtejn fuqhom. Kif żvela One News, il-każin fil-verità kien ingħalaq jiem qabel dik id-deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista, b'riżultat tal-fatt li l-barman tal-każin Manuel Attard li ċaħat l-aċċess lil kap kien effettivament fuq vaganza twila mal-familja tiegħu li bdiet eżatt wara l-inċident u wisq probabbli kienet ilha ppjanata. Darin Karabot sinjora dan kollu u minflok ipprova jiskredita lill-ġurnalista ta' One News. Jidher illi għadek imweħla fil-passat kif qed inti għaliex din ilha rrappurtata minflok qed tirrapporta affarijiet li ġraw ftit tal-jiem ilu.